B'investiment ta' 10 miljon euro ġie inaugurat l-aktar proġett ambizzjuż ta' housing soċjali f'pajjiżna għal xejn inqas minn mija u żewġ familji. Il-binja fl-imsida msemmija l-eks Ministru Laburista Patrick Holland ġiet inaugurata l ġimma fil-axija u ma' binijiet oħrajn li bdew jitgawdew mill-aħħar xhur. Fil-fatt jirriżulta mill-2022 sal-aħħar ta' din is-sena se jkunu ġew inawgurati b'kollox 442 appartament tal-housing soċjali. Fl-imsida minn barra l-100 u appartamenti. Il-binja tinkludi u kol 22 garax fil-wakt li jem pjanijed biex fil-ġejjen iqrib u kol ikolla fija klinika l komunità u numru taħwienet. il peritta tal-binja Samuel Formosa spiega kif il-binja fl-imsida se tkun l ewwel waħda tal-housing soċjali li tista' taħżen riserva ta' ilma riċiklat. Brabta ma l-isfida tal-arar il-binja ndaw kol għatta bjar taħt l-art biex intużaw mid-Dipartiment tal-Protezzjoni ċivili u oħrajn. Dwar l-estetika, il-perist tqar li fil-facċata intużat il-ġebla Maltija biex tinżam mid-dera tradizzjonali. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabli, Rodrik Galdes, rimarka kif dan il-proġett rekord jina malista bla preċedent ta' skemi li jġu amministrati mill autorità ta' djar. Fisser li dan jikwantifika f-rekord ta' investiment ta' 50 miljon euro għal din l-imrewħa ta' skemi u rekord fil-rata ta' 82.6% ta' home ownership li l-lum ġurnata għandu pajizna fost il-pajizi ewropej. Il-Ministru Galdes tem li l-ħidma tal-gvern fis-settur tal-housing ġabet magħha rivoluzzjoni ħolistika u soċjali Għalli li s-suċċessi li u se jkomplu jinkisbu u ma ħidma kollettiva ta' tim Malta fil-kampanja inwet u flimkien.